Il-Kummissjoni Ewropea proponiet numru ta' bidliet fir-regolamenti għal aktar flessibilità fl-użu tal-fondi tal-Unjoni Ewropea minħabba l-pandemija tal-coronavirus. Fost il-bidliet li ġew diskussi hemm dik dwar l-għajnuna finanzjarja li biha l-Istati membri jkunu jistgħu jintroduċu aktar miżuri biex tingħata assistenza lil diversi oqsma fl-ekonomija, fosthom l-industrija ta' negozji żaru medji u self-employed. Dawn il-proposti ġew diskussi waqt laqgħa informali li saret permezz ta' video conference organizzata mill-Presidenza tal-Unjoni Ewropea li bħalissa hija mexxija mill-Kroazja. Il-Ministri responsabbli mill-politika ta' koeżjoni tal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea kellhom l-opportunità jiddiskutu l-impatt li se jħallu dawn il-bidliet fuq l-Istati membri biex tiġi miġġielda l-imxija tal-COVID-19. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Drinzu Azzopardi ipparteċipa f'din id-diskussjoni u spjega li waħda mill-miżuri diskussi hija maħsuba biex l-Istati membri jkunu jistgħu jużaw fondi tal-Unjoni Ewropea li diġà ingħataw għal skop differenti biex jinvestu aktar fis-setturi tas-saħħa u dak tal-ekonomija tal-pajjiżi rispettivi. Diskussjoni illi irridu nkomplu nimxu l-qudiem ħalli naraw liema responses irridu nagħtu fi żmien li ġej għal din il-kriżi biex inkunu nistgħu naħdmu aktar flimkien u kull pajjiż ikun jista' jieħu dak il-miżuri meħtieġa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.